Fl-okki tal-11 ta' filgħodu fil-Knisja dedikata lil San Publiu fil-Furjana ingħatat l-aħħar tislima lill-ikona tax-xandir lokali Norman Hamilton li fuq aktar minn 60 sena kiseb l-ammirazzjoni tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dan wara li nhar it-tlieta wara nofsinhar tħabbret il-mewt tiegħu fl-età ta' 85 sena. Norman Hamilton twieled fit-28 ta' April tal-1941 u għex ħajtu dedikata għax-xandir lokali, inkluż fl-Istazzjon 1, b'mod partikolari bil-programm televiżiv Bla Aġenda. Ġurnata xemxija però mimlija dieqa għall-qraba, ħbieb u dawk kollha li ħabbewh. Fi knisja mpakkjata fost dawk li marru jsellmu l-memorja tiegħu kienu preżenti diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, inkluż l-Speaker Carmelo Abela u Deputat Prim Ministru Ian Burch, flimkien ma' personalitajiet oħrajn ġejjin mill-qasam tat-televiżjoni u r-radju. Waqt li t-tabut iddaħħal fil-Knisja it-tenur Joseph Kallija kanta l-Ave Marija, waqt li wkoll kanta diversi kanzunetti Ivan Grek, li wkoll jiġi Hu Josette Grek, Mart Norman. Fl-omelija is-saċerdot Richard Grek wassal messaġġ profond fejn fakkar fil-ħidma u d-dedikazzjoni li karatterizzaw il-ħajja ta' Norman. Norman tassew irnexxa f'kull ma għamel. Ħajtu kienet storja ta' suċċess. U dan irnexxielu jagħmlu għax fehem illi lena veru jinsab fil-ħarsien tal-liġi tal-mulej. Lil Norman żgur nibqgħu niftakruh fost affarijiet oħra bħala pionier fil-qasam tax-xandir ġewwa pajjiżna. Għal medda ta' 60 sena sħaħ kien strumentali biex twaqqfu stazzjonijiet u jittellaw programmi kemm fuq ir-radju kif ukoll fuq it-televiżjoni. Ġenerazzjonijiet sħaħ gawdew u talmu mill-programmi li kien imexxi. Wara tmiem tal-Qudiesa funebri it-tabut intlaqa' miċ-ċabċib minn dawk preżenti waqt li poġġew il-fjuri fuqu u jbusuh. Turija ċara ta' rispett għall-karriera ta'